fl ewwel ta' xar diversi eks simpiegati tal-fabrika Astrakast kienu msejħa sabiex morru jiġbru l-affarijiet personali tagħhom mill-istess fabrika fejn kienu jaħdmu. Dawn l-eks ħaddiema illi tkellmu mana għalulna kif ħassum trattati bħala kriminali minħabba l-fatt il-li kienem prezenza kbira ta' polizija. Dawn il-ħaddiema għadhom qed jistennew diversi ħlasijiet fostom dawk marbuta mal-ħlas ta' notice kif ukoll mal-lif u siklif tagħhom. xom sostnew li jinsabu determinati li Ġieldu sal-axħar ċenteżmu dovut li l-om. Apparti problemi finanzjari dawn il-ħaddim għaddinu koll minn problemi psikologiċi, minn l-fat li spiċċaw għet ifitċu xogħol minn ebda ċertezza li sejrni xilom jisibu mpjek. Ta' minn fakkar il-fabrika Astrakast f'Bulebel għal għet il-bibin taħħa darbaldejem il-xar li il għadda Bil il konsegwenza li tkeċċew 32 ħaddim. Is-sitwazzjoni fl-Astrakast kienet żvelata b'mod esklusiv mill-gazzetta il-mument fejn kien intqal kif ħadd ma kien qed jitħalla jidħol fil-fabrika ħlief il-management. Dak iż il, il ma kienu nbatu jirreġistraw wa għax-xogħol wara li kienu ilhom aktar minn 15-il sena impjegati ma' din il-fabrika.